Mario ħbieb, kemm hu sabiħ meta fil-ħajja tgħaddi minn esperjenza u dik l-esperjenza titgħallem minnha. Imma mhux biss, ukoll minn dik l-esperjenza tant titgħallem li tnissel valuri f'qalbek li trid taqsam ma' ħadd ieħor u naħseb li jekk ikolli niġbor fi ftit kliem dak li qed jiġri llum dak li ġara. Mario ixxerja magħna il-bidu umli tal-familja tiegħu u li mbagħad u li ma nesaqat id-batija ta' dawk iż-żminijiet ma nesix minn fejn telaq. U dak li llum għandu jixtieq jaqsmu ħadd ieħor. U allura Mario jiena rrid minn qalbi f'isem il-familji li se jkunu qed jibbenefikaw nagħtik ħajr tas-sew. Jalla l-eżempju ta' Mario ikun eżempju għal kulħadd. Issa rrid nagħmilha ċara li hemm ħafna kumpaniji li b'xi mod jew ieħor ikunu qegħdin jagħtu daqqatit, imma forsi nkomplu ninkoraġġixxu kumpaniji jikkonkretizzaw ukoll il-kontribut tagħhom propju bħalma qed tagħmel l-Ozo Group billi jiddedikaw annwalment somma ħalli nkunu nistgħu nifqu ma' familji speċjalment ma' tfal ta' dawn il-familji ħalli nkunu nistgħu nedukaw intuhom opportunità ta' empowerment. Il-President's Trust allura fis-sħubija ma' l-Ozo Group se tkun qed taħdem ukoll fis-sħubija mal-Malta Community Trust Fund biex nidentifikaw dawn il-familji. U jiena rrid ngħidilkom li il-Malta Community Trust Fund Foundation illum anka fejn jidħol dil kwalità ta' vulnerabilità qed taħdem flimkien ma' organizzazzjonijiet oħra. Qed taħdem pereżempju ma' fil-qrib u nixxerjaw anka flaqat li nintaqgħu u anka meta organizzazzjoni tista' tasal sa ċertu punt mbagħad forsi tgħaddi għand il-Malta Community Trust Fund jew inkella tkun il-Malta Community Trust Fund li tirreferi diffikultajiet jew inkella tirreferi persuni għal iktar għajnuna minn organizzazzjoni oħra. Naħseb John tgħin ftit jekk ninsal xi ħadd, fejn tidħol dan il-kwalità ta' vulnerabilità qegħdin naħdmu flimkien ma' Rajt il-Leonid, allura ħanibda bil-Caritas, ġint għajna kemm il-darba anke ma' social workers tal-Caritas fejn jitlu dawn it-tip ta' familji u mal-community coordinator tagħhom, l-SOS Malta, il-Food Bank, Millennium Chapel, aktar, Ġanantin Foundation, ġifri minkejja li qegħdin ngħidu isma' se jkun hemm din il-tip ta' sħubija mal-President's Trust biex nidentifikaw il-familja ma nistgħu nserħu ras kulħadd li fejn se jkun hemm familji li qed jiltaqgħu magħhom organizzazzjoni oħra mhux il-Malta Community Trust Fund Foundation, aħna bla dubju ta' xejn nkun nistgħu wkoll ngħadduhom ħalli jiġu konsidrati minn din l-inizjattiva ġdida tal-President's Trust flimkien mal-Ozo Group. Bħalma naħdmu dejjem il-President's Trust qed taħdem working team u hekk fejn għandna il-rappreżentant tal-Ozo Group, għandna il-rappreżentant tal-President's Trust, hemm rappreżentant ukoll mill-Social Assistance Unit tal-Malta Community Trust Fund Foundation u naturalment passoltu jkun hemm xi ħadd mit-trustees li jkun qed isegwi mill-qrib ukoll ix-xogħol li jkun qed isir proprju fuq din it-tip ta' inizjattiva. Fil-fatt illum ħajkonna il-Professor Peter Mayo wieħed mit-trustees tal-President's Trust li se jkun qed jiffirma proprju dan l-agreement mal-Ozo Group huwa. Jiena rrid għal darbora Mario nagħtik ħajr li ma żammejx l-affarijiet għalik jew inkella nsejt minn fejn tlaqt u kibritlek rasek u allura nsejt li dawk il-batijiet u s-sagrifiċċji hemm ħadd ieħor ukoll li qed jagħmilhom. Nirrid nirringrazzjak tas-sew. Jalla il-eżempju ta' Mario ikaxkar il-ħadd ieħor kif jgħid il-Malti ħalli jkollna aktar kumpaniji li jkunu qegħdin isostnu dan il-proġett importanti. Grazzi.